Fil-blog tiegħu id-deputat Franco De Bono jirreferi għall-aħħar każ żvelat mill-Kummissjoni għas-Servizz Pubbliku dwar il-mod kif ġew appuntati konsulenti fil-qasam tas-saħħa illi ma kellhomx il-kwalifiki neċessarji. Wieħed minn dawn il-konsulenti huwa r-raġel ta' bint il-Ministru Dolores Cristina. De Bono jisħaq li se jitlob l-informazzjoni kollha dwar dan il-każ mingħand il-Ministru għas-Saħħa Joe Cassar innifsu. Iżid li jekk jirriżultaw l-irregolaritajiet gravissimi, inkluż li l-Ministru għamel għażla żbaljata tan-nies li nħattru fuq il-bord tal-għażla u li jipprova jistaħba wara data protection biex ma jippubblikax l-ismijiet tan-nies illi ħataru huwa stess, dawn ikunu pastażati kbar u insult lejn il-poplu Malti Wawċi. Franco De Bono jsostni li l-poplu għandu kull dritt ikun jaf sal-inqas dettal dwar dan il-każ. Jistaqsi jekk l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista hux ser jiddixxiplina jew hux ser jikkundanna lill-Ministru Cassar fuq dan il-każ kif mexa ma' ħadd ieħor dwar fatti li huma wisq anqas serji. Ikompli jistaqsi jekk il-Ministru Cassar hux se jkun ikkundannat jekk jirriżulta li bemilu bit-traskuraġni jew b'intenzjoni qed jimbarazza lill-Gvern. Franco De Bono jgħid li jekk it-traskuraġni tirrenja bla ma tkun ikkastigata, wieħed ma jistax jistenna illi d-deputati jsegwu il-wieb tagħhom qishom mos. Ikompli jikteb li d-dixxiplina kellha tibda mal-Ministri mhux mal-ħuta żgħira u jirrimarka illi kieku ġara hekk il-Gvern ta' Lorenz Gonzi ma kienx jispiċċa gvern ta' koalizzjoni. De Bono jikkonkludi illi ma kienx huwa illi ma jirrispettax il-Prim Ministru, iżda ma rispettawx il-Prim Ministru dawk li Lorenz Gonzi qafda u spiċċaw daħlu f'bastla wara oħra. Jgħid li jispera li kulħadd jerfa' l-konsegwenzi ta' emilu għaliex għal uħud jidher ċar illi din qatt ma applikat.